ċifri tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru Air Malta juru l bejn Novembru u Jannar li għadda aktar minn 328,000 passiġġier taru bl-Air Malta. Il-kumpanija qalet li dan l-ammont ifisser żieda ta' 21% fuq l-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Matul dan il-perjodu, il-linja tal-ajru għamlet 1050 titjira, żieda ta' 21% fuq is-sena li għaddiet. Xar fuq xar, minn Novembru 2017, l-Air Malta rreġistrat żieda fil-passiġġieri, 18% f'Novembru u 24% f'Diċembru. Il-linja tal-ajru qiegħda tistma' li se ġġorr aktar minn 97,000 passiġġier f'Jannar, żieda ta' 22% fuq Jannar tal-2017. Il-kap kummerċjali tal-Air Malta Paul Cease qal li dawn ir-riżultati juru fażi ta' tkabbir b'saħħtu għall-linja tal-ajru. Qal li l-ħidma fuq l-Italja sejra tajjeb bit-tkabbir ogħla mill-medja għal titjiri tal-Ruma, Milano u Katania. U għannota wkoll żieda kbira fuq Munich, Amsterdam u Vienna, bl-Air Malta tirdoppja l-kapaċità tagħha minn titjiriet 3 darbit fil-ġimgħa għal waħda kuljum. Iċ-Chairman tal-Air Malta Charles Manjon laqa dawn ir-riżultati u qal li l-aħbar it-tajba li qed jiżdiedu l-profitti. L-iktar żied il-ġewnatati huwa żidiet ovvjament fin-numru ta' passiġġieri mela mlejna iktar seats. U ħdimna dejjem bit-8 ajruplani għax id-9 ajruplan jidħol f'Marzu. Mela hemmhekk l-ajruplan ħadem iktar, kien qiegħed iktar itir u hemmhekk imlejna iktar seats. Dak ifisser li daħħal iktar revenue. Però rridu l-revenue idħul ma ġiex mill-beħ ta' tickets biss imma ġie wkoll mill-beħ ta' iktar servizzi bħal minħa aktar minn bagalja waħda minn għamel priority booking u l-affarijiet bħal dawn illi inti il-klijent tagħżel xi tkun trid u tieħu dak is-servizz li tkun trid. Dr. Manjon qal li din hija l-ewwel darba wara bosta snin li l-kumpanija qed tara tkabbir sostanzjali bħal dan. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi qal li l-istrateġija ta' tkabbir għall-linja tal-ajru tista' twassal biex sal-aħħar ta' Marzu il-kumpanija ma titlifx flus.